Hemm mod ħażin li nagħmlu l-affarijiet, mod tajjeb u mod aqwa, veru? Mhux darba jew tnejn nagħmlu l-affarijiet għal wiċċ in-nies biex nidhru. Jew forsi nagħmluhom bil-fors kontra qalbna. Nagħmluhom bla ddoġġ. Ejja mmorru. Jew għal gwadan personali x'nistgħu nigwadanjaw aħna. Ġieli dak li nagħmlu għax dover. Forsi għax tradizzjoni jew użanza. Hekk għamlu ta' qabilna, hekk imdorrijin nagħmlu, dan u dak li suppost nagħmlu u għalhekk nagħmluh. L-aħjar mod li nagħmlu l-affarijiet huwa meta nagħmluhom bil-ħsieb. Konvinzjoni li tiġi mill-fatt li fimna is-sinifikat veru ta' dak li qegħdin nagħmlu. Allora mbagħad inkunu qegħdin niskopru l-valur veru ta' kull ma nagħmlu, allura nagħmluh ukoll bil-qalb, mill-qalb. Ġimgħa wara ġimgħa niġu hawn nagħmlu ħafna affarijiet, nkantaw, nagħtu l-offerta tagħna, fuq kollox ġimgħa wara ġimgħa niklu l-ħobż u nixorbu l-inbit. Dan nagħmluh għax hekk kmandana sidna, għax ta' qabilna hekk għamlu u għax hekk imdorrijin nagħmlu. Ċertament nispera li ħadd ma nagħmlu jagħmel dan bil-fors, u waqqas għal wiċċ in-nies u nittama li ħadd minna ma jieħu sem bla ddoġġ. Vera, ġieli nagħmluh dan l-iżbal. Ejja mmorru nfittxu nagħmlu l-affarijiet ħaneħilsu. Eżis, faċli nitilfu is-sens u l-valur tal-ikla tal-mulej. Veru, issir rutina bla ħajja. L-aħwa qegħdin nieħdu sem minn din l-ikla b'konvinzjoni għax fimna is-sinifikat veru tagħha u għarafna il-valur li hija għandha għall-ħajja tagħna. Qatt staqsejtu din mistoqsija lilkom infuskom, il-għala Sidna Ġesu waqqaf din it-tifkira. Għax żgur li raġunijiet validi kellu mhux hekk, żgur li ma għamilx b'kapriċċ. Il-għala taħsbu li waqqaf din it-tifkira u kmandana biex aħna wkoll nirrepetuha. Aħsbu fuq taħsib wieħed illum biss u jkun biżżejjed. Sidna Ġesu jaf sew lid-dixxipli tiegħu, jaf kollox fuqhom, fuqna, jaf li matul ħajjitna ċertament il-kol kemm aħna ħanintaqgħu ma' ħafna tiġrib. Ħabtu wiċċna ma' persekuzzjoni, tentazzjonijiet, mankwiet. Jaf li ħanesperjenzaw il-ferħ ukoll. Jaf li ħanintaqgħu ma' sfidi, fallimenti, skoraġġiment u anka suċċess mela le. Jaf li xi darba ħanidimbu, ħanisbaljaw bl-ikraħ ukoll. Fuq kollox jaf kemm il-kol kemm aħna għandna ħabta ninsew dak li hu l-aktar importanti għalina. U tafu x'inhi l-iktar ħaġa importanti għad-dixxiplu għall-Kristjan? Dak li l-aktar għandu bżonn f'kull ċirkostanza u li spiss jinsa. Tafu x'inhu? Ġesu nnifsu. Il-persuna ta' Ġesu nnifsu. Il-preżenza tiegħu magħna u r-relazzjoni intima u ħajja miegħu. Ġesu waqqaf l-ikla għax ma jridniex ninsew li hu dak li l-aktar neħtieġu għadu magħna. Għalkemm ma narawx il-ġisem glorifikat tiegħu b'dawn l-għajnejn tal-ġisem, bl-għajnejn tal-fidi nistgħu narawh fl-elementi tal-ħobż u l-inbit. Ġesu waqqaf l-ikla għax ridna nibqgħu niftakru li hu dak li l-aktar neħtieġu ma telaqniex. Ma jinsabx il-bogħod fis-sema, imma jinsab magħna wkoll. Viċin tagħna daqskemm il-ħobż u l-inbit li nixorbu jsiru parti mill-ġisem tagħna, daqshekk ukoll Ġesu qiegħed magħna. Eżis, m'hemm xejn ħadd li neħtieġu daqs Ġesu nnifsu u lilu magħna. Mela kull darba nieħdu sem anke dalgħodu mill-ikla nagħmlu dan mhux biss ta' xi kmandana, lanqas bidrawwa jew bit-tradizzjoni, ejja ma nieħdux sem bl-għaġla, b'nuqqas ta' riflessjoni, però nieħdu sem b'konvinzjoni għax fimna s-sinifikat u l-valur ta' din l-ikla li Ġesu li miet u l-xoċta għadu jgħix, għadu magħna u ħajkun magħna f'kull sitwazzjoni tal-ħajja tagħna.